Fl-ħar jim rajna r fil fil ta' Roberta Bella, bidlit li kienu primarjament jinvolvu t-keċija tal-Ministru ta' Trasport ta' u t-neħija ta' fermi Ministru ta' Saħħa. xejn aktar, bidlit deskritti mill parti Nazjonista bħala Kosmetiċi. it tlieta fil-ħodu, s l-awel laqa mindu s-seħda nir-xaffil, unet njus l-Prim-Ministru Roberta Bella dwar t-keċija ta' Ron Farrugia mida tijaw, bil-Prim-Ministru jisħa li kienem bżon t-ġdijt fil-kabinet. Farrugia bieċa xol tajba sa minn zozitu fiħ dan il-partijt laburista li ilu jimmili ta' fiħ u talenti għu biex tejjeb il kwalità tal-ħajja tan-nies f'kull ruol il-li okkupa, naturalment, it tiġdijt huwa parti mill ħidma ta' kull partijt politiku. Pressad biex jati raġuni jazzat tal-fejn farruġa t kompletament mil-kabinet u għalli li din kienet deċizjoni fl-interess nazjonali. Komplu l ulġit għal dan il-pajis u għammu nibda l-ħidma ta' għana, importanti ministru farruġa. importanti bil-minit Baron Farrugia bħala membru parlamentari. Apparti il-mossa fuq Ram Farrugia kien hemm it ta' Kris Fermi Ministru tas-Saħħa. B'dan id-dekasteru se jmur f'idejn ġod Jena Bela, li fl-aħarim ma tantx wera li għandu soluzzjonijiet għall-kriżi li qed jaffaċċja dan is-settur. Ħa postok ġewtien il-Ministru Ġewtien tagħmel li ta' sejħ. Li ħadd isolva kompletament din il-problema huwa impossibbli. Net News kellem ukoll mal-Ministru għal-Għawdex Klint Kamilleri li s sanata de dikasteru ġdid taħt id-deħ dak tal-Ipjanar. Mosta li d-dġa ġibmaħħa ħafna dubji u domandi leġittimi. Xos li kien pasta pli għandek s-sa' zewċ ministeri taħt id Iva, Fos l ewwel deċizjoniet li se jkollu jaffaċċja klint kamilleri jem l-applikazzjoni għal blokk appartamenti ftit il l bot mill u l-approvazzjoni ta' blokka appartamenti oħra fal an fl-imqabba. Dan fos diversi kontroversi oħra li għadhom pendenti u li fil-qalba tagħhom hemm l autorità tal pienar